sulle pantalla! Pesa mendavo il ciorma soldati! Nar il-ġimgħa, f'jum id-duluri, xarabank jimxi pass-pass mal-ħajja ta' Ġesu Kristu. F'ħin minnhom Ġesu qal, Eli, Eli, lama sabaqtani. Kienet ċena ta' sim il-qalb, ta' raħem sejjer għal-Kalvarju. Xarabank nar il-ġimgħa titilfux. Darba għalinna jien ma ġejġ biex nagħmel li rrid jien, imma biex nagħmel li rrid missier.